Ma, nistennejlek xi ħaġa? Mela le binti għajli. Ma wedni li ma tirrabjax miegħi. Nirrabja. Mela x'ġara, x'għamilt? Ma twedni ma li ma tirrabjax miegħi. Iva, wedek imwedek imma ġara xi ħaġa għajli, x'għamilt? Għax jien xorta bqajt noħroġ ma kaltx bil-moħbet tal-papa u tiegħek. Ma jillu nħobb u rrid niżewġu. X'inhu? Mela jisibtek barra triex kull waħda tajt? Għandek il-wiċ ta' mill-li bieċu xor pal-dimu wara dari. Wreni rabbejtek u għamil tant sakrifiċu għalik biex wasalt fej wasalt. Ma bistek xtisti ta' mill-li bieċu xor pal-dinajt. Mintu għetni li musta t-rabja miej. Ma jkemm il-derba għattek il-li kax għandek xie tridu. Binti, mintix qed t-realizza il-li ma dak m'għandek futur. Ma jellilu rrit, lilu nħobb. Imma bl-imħabba, bis ma tikox, binti. Jinti għandek issib raġel ta' ċertu klassi, ta' ċertu pożizzjoni, x'hekk jixxaqlek? Għannajdu għahna jinnaf. Pat-tifet ta' sunni kol. Et tiskanzani. Kif daqs dawk avukati u daqs dawk baronijiet madjulek. U iż-żewġ lili. Għalhekk qed niftħelajna ja lit-tifla biex ma taddix minn dak li għaddek minnu jien. Qed tipprova tgħid. Qed tammetti li meta ħadd lili ħadni biżball? Jekk tara x'tħassartek. Ukoll. Iva jifqu, ma rridx nisma' ktar ġlied. Mara xamilt, bikkejta tifla, kontent issa li bikkejta, basta ġejt tiddaffess mill-nofs, melħa! Jien bikkejta. Imma meta sar? Meta sa tenqat għalek iċ-ċekka? Tanum, donnu mal-pjanti, tattar il-ġidda, dottu t-tapilla. Kifettar, sara, għandek iktar wisa u ta' komdita. Għalek jikun, kmama rridru imqas minn żbien. Ma jiena ma kellix moħħ inqala ta' kollu. Inti ma tafx is-saqaf kif inhu kkundannat għal taħt il-saqaf tax-xorok. X'qed tistenna li mimment tal-ieħor jaqa' saqaf fuq rasek tuk sur kappilla. Sewwa sewwa qed tgħid Roger. Iproċedi. Allura sa xiru tisir. Jiena l-perit li qabbad ġa qed jinsisti applika l-awtorità biex inġibu l-permess għall-minnu l-ewwel irridu waqgħu d-dar antika qabel ma nibdew il-ġdid mhux hekk. Ekku naturalment issa irid nara fejn sa ndefess rasi jien. Żgur titri flus għall-minnu. Sibtik riflet f'ximkien u fejtu. Le. Aħja ma nikri xejn. Ma rridx inkompli nsit ma nispejjeż li għandi. Biżejjed sa nagħmel spiża bħal dik inwaqgħa d-dar u nerġa' nibniha. Laqas jekk naf li nġib saqqu u norqotha fl-uffiċċju parrokjali. Torqotha ngħid jien m'għandek x'oħtok ma tistax tmur u toqgħod naqra magħha taf. Le tgħidli xi Roger għax jien ma rrid niskomoda lil ħadd. Inti tafu. Ma jfurtax sur kapilla m'għandek kont tal-ispejjeż taf inti. Ġeri l-ammolaw. Mete? Uħamsor bellira? Mete uħamsor bellira taċiċ? Għara, non taċ li għandi spes għara kem etniċri, jinta sur kapilan. Uħanejlek taċ zammiet ideja, rispetto jek u rispetto uħtok. Ukol, da tista jaxkari ta' din? Da ser ta' flus il-poplu da? Ser fil-biċ neħdu jinta? Dawar uċeklen! Namen! Dawar uċeklen! Ha, aqbad, 30 lira, square. 30 lira? Daw kem, mus jaqbillek id-dabba rasek, qabet qabiz diċċinga, u ma taħu xejn, dabba rasek, u ringrazz l-bambini taħt 30 lira, mu. Mux tajt, Għaxum bi ma tibnix nizzawaċ li bli għakalċ. Il-sotu sani ġin kallima jien. Ma nafx, għaxja ma nizzawaċ xej. Nizzawaċ xej, għabatu tlaq mid-dar u spiċċa. Ma tarax, nitlaq mid-dar. Ma tarax, ġifi, għallu rizan u tħajti kolle, bibitta ma xie darba, forsi ta' forsi xie darba. Nizzawaċ jina u jinte, kekso. Ma nafxu. Bejna nafsan xajta, jina nafsan xajta. Nifquaw jina u jinte, daqsik. Ġifiri nifquaw. Ġifiri nifquaw, sanxa, jaxan uqtħajdi kolla, imxan naqbis jina għmeni neqsaw. Għalax bi, jek ma tiċ tisma minni sanxa u titlaq midda tommu, muru uqt mommu għdabba, nu. Ġitaqsik jina u jinte. Spiċa sanxa, dabba. Mu, sanxa, mu, mu.
ċeramen. Se ta' għamil, sur Gawdenz, se zomni. Emmini ta' ma' tkerkir sommi dejjaqni. Omma, la ma' nżommokx, ma' nżommx li lekkja. Xx, ta' jgħax, ħabba Peppina, għax jek tinduna Peppina, tħassar il-festi kolla. Snaf xnaħblu, jissa l-umma mill-ġurnata ta' xogħol. Umma t-flaxinja, għalli għal-idejja ba'. Poġġi bil-qeda. Grazie, grazie. Poġġi. Foqx tista' iżek id-dar tiegħek, ta'? Ħammun qed tistefni, ta'? Stef, hawn xi ħadd. Xi ġralek, Stef? Xejma. Mhux xej, xi ħaġa ġralek. Għax jien ukoll x'daqshekk, ħassarna. Ħadd deċiżjoni għalija, binti. Ftakar illi l-bambin jalaq bib u jiftaħ mija. U llum stess se jiftaħlek bib il-fortuna, binti. Toqgħod tikbisa għaw xi ħadd min itikellmek. Ma rridx nara nies, ma niġibit nara nies, il-ħadd. Bejja binti issa, issa dak kien imu ħejja. Issa għamel kurraġġ hija ssimx imija issa. Kejja, neħħi ta' kejja, u jisa, jisa, għamil korraċ. Kejja, nġi għarak, l-lum. Joseph, it-tifet ta' sun Nikol. Lili, u għalix? Għaxina, ommok, il-bira tkellimna xiftin, fuq il-futur ta'kom. U jined, għabel nħalli din id-dinja, peress li dan, u l-nuku tifelli għandi, xtaqt li nassugura ruħi, nħabba l-futur tijaw. Xieġifini? Iġifiri, int u Joseph tibdew toħorġu flimkien. Għaddar, tinkwitaw xejn, għax diġa xrajt ilkom fejn toqogħdu. Dar, villa tittajt u mhux dar, sur Nikol, swimming pool bħal dik u fiha ħames tikma mar tas-sodda. Iva, imma kull ma fadalu, Stef, illi int tgħid iva. Iva, għaliex? Imma kultant kemm iddum biex tifhem binti. Jiġifieri, tgħid iva lil Joseph illi sejra tiżżewġu. Niżżewweġ il-da? Lil Spike Joe? Ja! Tuħiġ għalija ta', skużawni. Kaċ! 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 Xejn tagħmel għafok, kaċ! Da' sekket! Lex! Ima fejni ħasriħ! Peppina, zid! Dik bis, tista' salvar Peppina! Ima semni kax, emma il-Stefan itti tjew il-Peppina! Il-Peppina, zid! Ima, Stefan, għara, ħal-ħan il-kallimi l-kira, mada! Ma' basta toqot wet! ħal-ħan il-kallimi l-kira! Għara, ma' t-ċalax minna, għu kax! Peppina! Ima, ħabur il-kallimi l-kira! Peppina! Ma tkellimni. Emma kif bdejt insemmijelu, iżjed bidej jikbej u jixer u bidej semmi li l-Peppina. Esma sur Gawdenz bejnietna, naħseb illi ħassar minn ma' Stefani toje. Xenu, allura tħajjar għal-Peppina? Ekke kelli ngħid, iridni ngħaddilu xi kelma dok. Dak bil-fors li ħax iskossjatura f'moħħu. Allura issa jiena issa ngħidlu għax dok jgħaġġa l-Kamp Nord u hemm fuq jistenna r-risposta li ma jmurx jitħawwad u jkejjilhem minn fuq għall-isfil. Tikkonfondi xejja ħassa ġurġ!
snin għamilt. 3 snin l-università. Nistudja kif jaħdem moħħ il-bniedem. Mur, għajdu li kollox sew, għajdu l-Avukat Gawdenz Bilocca, irranġala kollox. Allura l-oħtok il-Peppina tgħidilha int? Iwa, ħalli f'idejja George, issa kif nara, ngħidilha. Mur, tħallek x'għadu. Iwa, ħammaw, tagħba ħallek waħdu m'inhex naħdu. Ħalli ma. Ja hasna esma binde. Ifke kan freite bei des dufe sakristilla. Ach ksach da ujen. Jiġifieri inti f'tarf u jiena fiħor? Attu! U jekk tiġi Peppina? Peppina! Tajk mussab raqada f'nofs ta' Peppina! Ħana nintek dik hemm naqata talbu qabel nofs il-lejl ma tiġix Peppina! Min ġi? Ma nafx. Ħalli fdija, tajjaġ għax isimgħu. Għadek il-purra verità, għet nxow xaħġa, jgħu bħat il-gas. Ma flaħtix iktar, għek tlaqta, ma flaħtix iktar. Ma nakken il-għet tista porti? Dak ħazine, għax inġa ma kollox daqqa. Sob daċħi, propjament għal fejġejta. Sur Gawdenz, inti bis, tista tatin il-mistri. Imma jindru ruħi, ma nefinx fil-gas. Kujem minna kisib għed li sefse fil-dranax. Mux jintħaltaw ġo tajat il-tlaqta. Tlaqt mid-dar Tommy, hrabt mid-dar. Umma la jħassax ma titkellimx ċar mill-ewwel qashaq li ġibni ilma. Allura fejn tlaqt mid-dar. Minn ma kalx ħassar tal-kollox, u ommi issa tridi niżewweġ bil-fors lil dak hemm lill-spajki ġewja. Aj ma ħajja ħasra, ma kemm okra! Inti fejn tassur nikol? Mama! Mi ma rridux! Għandek raġun ruħi ma tridux tal-kalx, għandek raġun! Ħanajdek issa naspiċċa kollox bejniedkom, ħanajdek. Da kellu ħra mid-daħt. Kellu ħra? Għal-il-min? Tu għux ħata? Dill-loħti Peppina. Għalek basa biex bit-ila biex jgħabati jitlaqni? U jien il-bela qatnu qatnik biħal xejn. Sur Gawdenz, tista zzomni miħak? Għala lebla għad kolla. Trassas. Sa fejt li jina bajda. Naħlu b'nek, mux ekk? Xinu? Għalli fidi, eħadu li fejt. Trassas.
Nishtiq nkun nifdakkax fil-mar. Issa la narah natiħt għalima li jibqa' jiftakar omru kollu. Taf li ħalla nisbarra knisja dal-għodu. Taf li laqqas il-qampjana tal-qudies ma daq. Imma x'nagħmel għajdin. X'nagħmel naħfullu jew ma naħfullux. Xinu? Stefti għaj ħarbet min-dar, għabdet wejjiġa u ħarbet li min-dar dal-lej il-kapilla. Ma namlux mod. Li ħarbet ma ħarġux. Għax dak ukoll minn dal-għodu l-għaw, għadda ma rajtux bajna jgħaj. Ma għadda li x-bicċaċċani il-kapilla, x-bicċaċċani. Aħna l-għol, ikkamma, kamma l-għol. Issa morron Peppina, forsi jiminja. Forsi ma rajtan, għaw, imxa morron sa Peppina, imxa. Xorta, ħafillu jew ma naħfillux. Ikolli maħfirlu. Gawdenz, daw xibra sparuma, da skandlu! Issa ma dan il-nofs kenta u kolle, għadda u tonni bil-għalint! Ma, jina għandi la tati għaj, namel l-rrit! Ma niflax, ma niflax għaktu għadda li kviti! Lo, lo! Isma, dan xinu dan istorbju kollu, għalluni għanorqot fil-kwit! Santa Perpetua o Santa Felista, da scandalo, scandalo da! Signorina Peppina, tox tinkwita. Mandom xej gravi, kol mandom xog biss, u daqti ħorġu minnu. Se nibatom l-istar, sempliċement għall-osservazzjoni. Ma niflaħx għalli iktar dal-lingwi d-dot. Dakija Gawdenz, ma nifilmux għakta. Ija, nirrekomandalek ma toqgħodx toħdom bikbar. Għaxin nista' jkun ta' detriment għal saħtek. Iva, nipprova kieku jkun ma demmi ma jtinix jien. Ħammur nara l-ambulanza jkun x'kollox sew. Gawdenz, hemm x'in tagħmel? Ħalli f'idejja, Pep, ħalli f'idejja. Sor Gawdenz, l-ambulanza fejn? Et ma kellek xi ċempel għall-ambulanza! Wiwa jiena kemm tasal l-ambulanza! Nirħaq nasal jien l-istar! Għalhekk ċempilt il-ġorġ ta' xumula fuq il-mowbaj qatlu biex jislif nil-fan u mort għalih jiena! Mela trid li l-kappilla nu lil-lola tibatom id-dinja l-oħra għejt! Tikkonfondi xejja ħasra! Jiena għamilt 3 snin l-università. Nistudja kif inġor il-pazjenti. Ħallu f'idejja. Sada ta' jiddu nkwiet mela ħna minna xaħġa ħazina. Lanqas ħaq il-sin in-nies. Għalli jom jgħidu n-nies. Ma se tispiċċa ġellidni malolek inżomma Wil-Sefni. Ma jaħasri, jek ma tix tiżewġ lil-Spajki ġew. Kif titiżewġu bil-fors? Ħalajdek dak imur kontra drittijiet tal-bniedem. Hawnhekk naqbel miegħek, imma darbok ma jrafni x'inhu jiġri. Issa jekk inżomm lil-Sefni jgħu, se niksira malola jien. Tant aħjar, għax m'għandniex nambuwaw il-lola. Kif ħa taqsammi?
Mela, ejwa, ejwa, to jest tam, ile musiło ty kaczy hasła. Ejwa, ejwa. Ty dachat tak na rachin. Jest moment, jest moment, ejwa, chodźcie, chodźcie, to dla fokoł, to są gawdec. Ejwa, ty na raczans. Tak, jest moment, jest. Sur Gawdenz, aħjur tiġi malaj, malaj mill-aktar fejs. Għax, edit sabi xe musu lutta, edit jintalaq, ta! Edit fi xe fi jintalaq, Sur Gawdenz. Ħedot, jieġi fini ħat kompli tigrava situazzjoni, u xdot? Ta tħallin jo għad intalmi! Edit sabi Sur Gawdenz, mela minn tiġ temmin, da jissituazzjoni għagrovot. Zienet, edit ma tiġiġ minuti għalla ma jintalaq xalis. U jie mux għan intalaq malaq Sur Gawdenz. Ejwa kalt, ejwa kalt. Iva miss Kindot! Ti konfondi xej, ara nġej jista stess. Ciao, ciao, ciao. Pep, saj kolli mur malaj. Kif nġi, jisni si bek għafilt għax ti kwestjoni ta' ħajja jew mewt. Ħajja jew mewt. Għana mluġmut l-kapilla għale pallarux, għet isemmi dot, dot, dot. Oh, George! Kolossu! Ja, Sur Gawdenz, ora kif tagħmel solvi il-problema ma nix naħdi lajn ieħor auto, jes? Konfondi xejja, ħassa, George! Jiena mil ħitni l-università. Nistudja fuq is-sitwazzjoni gravi. Aw, kaċ, kolossew! Xitrid, kaċ, xitrid! Jemma, nox minnusax nam ma xirejt. Irid tikteb it-testament, irid tikteb it-testament. Le, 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 le. Irid tikteb, irid tikteb kalċ. Ejwa, irid tikteb, irid tikteb. Irid tikteb, irid tikteb. Irid tikteb, irid tikteb. Ma nistax inneħja minn quddiem għajnejja. Dak il-figer sabiħ, dawk iswa bażar mel-suri ċari. Fil-pożizzjoni li nirsa' fiha, dak xejn diffiċli biex nesprimi dak li qed George, middera daħlet il-ġewwa sewwa? Daħlet il-ġewwa sewwa! Kalċ, ispa minni. Ilek ma tmur, għanta bibta mel-vista. Għax ikolli najt wasal tal-wahda, ta? Dajduk musulmati, dajduk musulmati, kap! Sur Gawdenz, dajduk musulmati, kalċ, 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 kalma, kalċ, dajduk musulmati, għal mara jarxa jitħawat, ma xitre, jarxa jiktib, jarxa jiktib, ma uħra, اكتب صبي اكتب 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 استنى راح يقول على ردي اكتب Qalbi tibda tħabbad, isa il-katuba tal-banda, waqt il-marċ ta' filgħodu. Inħobba
inħobba ħafna. George, George, dan raġel spiċċa. Dan mhux avukat għandu bżonn, imma psikjatra. Ikkalma kanċ, ikkalma! Poġi mill jedha kanċ, poġi, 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 kanċ, ħana jdax namlu kanċ. Iwedek, iwedek, illi fi żmien 24 sija, jisolvilek il-problema. Kont, it-tol kwit. Sarma kanċ, sarma Gawdenz, ġara! Għax, għax maġ għaf saqmat najdlek, Pep, di kwestjoni taħajja jew mewt. Gawdenz, bizzani. Għax iħobbok. Eh? Għax, ma jafx kif saqmat jajdlek, minħabba l-pozizjoni li nsaffija, daċ jgħid diffiċli biex jesprimi ruħu u jgħidlek dak li jħoss. X'inhu? Għalli ma li jarak. Qalbu tibda tħabba nass il-katuba tal-banda fil-marx ta' fil-għodu. Di xi waħda minn tiegħek, Gawdenz? Le, Pep. Fej jidħol ħajja jew mewt, mhux xejn. Nasa gravi. Ekku. Ma min jaf xi jgħidu n-nies? U x'idhom jgħidu n-nies? Jgħidu li koppja imlaqta. Ittej li dobla grazzja. Kif ħataq samni, Pep? Minni Gawdenz, laqas nafsa naqbad nagħmel. Li kont minnek naħtaf l-opportunità u ngħidlu iva. Fejn sa ssib miġnun ieħor bħal dak u jgħidlek li jħobbok, eh? Sa ngħidlu. Jiena kieku mħajra ma kif qed li jien tieqem minħabba l-pożizzjoni li nsab fiha? Ruħi mhux kulħadd b'xi ħaġa. U minnek, dbagħti blintina ta' saj. Allura ma sib il-ħadd min jixbrok, eh? Ara, mela mhur ngħidlu iva. Anzi, ħammur ngħidlu iva jien stess. Fejn sejra? Din il-kappillan! Kappillan? Kappillan xandu xasa? Jena mux mot li l-kappillan imdaħal f'dil-bicċa ta' xolux. Tajn li qalbi, il-kobba mħabla sew. Meskin kalt. Mandu mux ma narfaw fieħ. Sur Gawdenz, għawja? Gawdenz, għaw it-tifel ta' Sur Nikol, ridek. Għaw, galanto. Għajja, t-Stefan, kellama. Għamel, t-ġi d-dabbarra sa' klem sifi, minn fuq ġejta u toqqta ta' d-dni li jilem kol. Għatlek għajja, t-Stef, issa. Għaw, xie trit? Inżel minn għan kelmik. X'mandix ngħid lek jien? Għatlek inżel issa tħallix it-lajn. X'tagħmel tgħid musson ħallik titla' u taddim il-biex kull waħda. U tgħid mhux ħan ibża minnek. Ħanċebb il-pulizija sur Gawdenz. Le mer, m'hemmx għal fejn. Jiena mint tliet snin l-università nistudja il-kumbattimenti. Sur kappillan. Sa mhux ħażin, Pep. Biċċa xogħol delikata, mhux hekk? Ħafna, Pep, ħafna. U tirrikjedi attenzjoni kbira. Ħeq biċċa nkwiet illi bil-fors irridu ngħaddu minnha. Għax ma jistax ikun nibqgħu ngħixu hekk ħajjitna kollha. Issa iġri toħroġ minn hawn. Jiena ħammur nara ftit lil-ogħla. Bye. Iva mela, kulħadd qed jitlef moħħu għaw. Mela veru ħadd ma baqa' sew.
Ay, ma tajt la ahal bġajx il-ajli xurafaw. Ay, ma xmar li jati nis. Naxsib saj sebuni jirnis. Il-ħadu għawna. Ma mxtaħmil. Lufri għad l-bietaj. Kaħandaj. Ay, ma. Ay, xaħdassa. Grazie, Salf. Grazie tal-leġajt għalina. U minn tlol-ħuxsir, toqqax t-konfondi minn ħabba fija, jieni s-ren nsab mux ħazin. Sur Kappellan, jil dik it-tifla, hu li jħsiba jinti għasra. Issa, mun għal Peppina, hu li jħsiba Kappellan. Fuq ekku kol etnew den l-olje, għarri s-samuru niprofa n-solvi din il-problema jie. Emmen t-toqqax t-inkwieta, l-importanti ma t-istrapassax ruħek, u l-żon kalma. Niprofa, Sur Kappellan, niprofa. Oh, George! George! Għal kif imbiż, George! Referiz najtu ksaħt! Dak jammillek ta' jem, George! Xaħbarijiet, għem? Xaħbarijiet? Ma tanċ wisq tajbin, George! Għax għannan top, għanajdlek! Deċitax, għed kalċa għasra! Għax propjament defes dembu xċita! Għax propjament mux xċita defes dembu! Imma l-kapillan! Kalċ! Isma minni ħassa, ma għandek xie trida da parti tijaj, se jammillek pjaċin. O le, la ma tridek xie, ma għandek xie trida għara kollox. Issi bħafna ħjar minna ta' Għalmi ta' xeħ, kalċ, għalmi ċabbil tal protezzjoni, ċevi. Kalċ, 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 isma minni. Kalċ, ikkalma, poċ bil-eda, kalċ, poċ bil-eda. Għana jilek xnam, għana jilek xnam. Issa mbur il-kellima. Unġi bawnek il-lejla. Imbaħt, zom kan minti, tħaddet baħħa. Imbaħt, id-deċidi wara, ta' jepek. Sur Gawdenz, id-bistawek. Arruħ minn għandik meħjiet sulvija dil-problema, jaħasra. Tim konfondi xej, jaħasra, George. Jekk insibu kibes, kummit tal-kawsa ġusta. Imbaħt, namlu lek monument nos il-pjazza. Kem għedna hu għost leħriċt mill-istar, Sur Kappellan? Pep, ġejt nitolbok pjaċir. Inti taf daqsi li din situazzjoni delikata ħafna. U nixtieq li din situazzjoni tibqa' taħt għajnejja kontinwament. U biex nkun nista' nagħmel da, Pep, jekk tixtilqani hawn ġodarek. Isma' lieħor għal daqshekk. Mela, le, tista' tiġi hawn minn issa jekk trid. Ara da. Ma jitlifx minnhom qed ngħid. Gawdenz, il-kappillan se jibda jgħix magħna. Eh? Mela mort minn widnejk, il-kappillan se jibda jgħix magħna. Imxi Sur Kappellan, ħalli nippreparalek il-kamra, imxi, imxi. Rajtu Sur Kappellan, kemmu makak? Proset għalieħ? Din se tikkomplika l-biċċa. Ġajittili t-lajl, senjor, mill-għadu jibis, sebuħne jekki, sebuħne kħasja. Barbi. Kem kiela l-qalbu l-kappillan? Mis-smi jekol xe l-qalbu l-kappillan. Ekket jekol bxej. Ħaris, Pep. Għalli. Għandi sorpriza lik. Sorpriza uħra? Xini? Seni ħdok ximkien. Taħadni fejn? Jek najdek bissa tibqa sorpriza. Ħalli fil-ejja.
Turdu Pep. Sena f'dak għax is-sorpriża l-oħra kienet eċċellenti. Ħalli f'idejja Pep. Sorpriża kbira. Barra? Tħalli f'idejja, tlaqna. Oh, George, għadek maħna inti? Għadni, Sir Gawdenz. Kħalċ, solvajt lek il-problema kolla. Għanajt lek, ġibt lek il-mimmi tajnejk. U ġibt lek il-ġawra ta' qalbek, eh? Pero twedni? Illi wara li tkellima, tinżel minn hawn fuq! Twedni, gwa saw, ħammur għalija. Ħalli f'idejja, ħalli f'idejja. Wassaltilek kalċ, għalik, kollox f'idejja. X'jaqbeż bil-fer, Peppina, x'jaqbeż ara, Peppina! Mumuj, Tiri blistalleti, ħana bella! ħana bella! Għajlu l-ħana! Mux ġorġ għalli li jentu Peppina kontu frazzjoni ta' mħabba. Jesu, xeni bla kellu xissa! Jena mu! Istefi! Issa! Xeni rriti jena! U jek! Jek ma tonis! Għadini! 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 Kollu kienu pirratni kollu! Stenna, kalċ! Kalċ, stenna, ta' bes xejfa, stenna nara! Ħamur għalija jien il-sef! Stenna, għara nisajna! Sef, fitta xejja, għax kalċ, sija meċru wahda minn tijow! Marriċ nafbih, dak li ma jridnix! Mela, mux kif għadu kif għallilna, tafx? Ta' fejn sab? Fuq il-kamp nar tal-Knisja, les biex joħodhom minn fuq għall-isfel kif ma tmurx tkellmu. Jiddispjaċeh talli jagħmel qal miskin. Miskin. Kalċ! George! Dawke mumma George! Kalċ, x'set għamil? Ersaq lejja trit? Trassas! Għadda l-opportunità! Trassas! Fili sunshine! U jien ġaħfilt lek qalbi! Tassaw ħobbu lil xulxin. George! Tajd li qalbi, ma minnix il-funeral ta' kħanċ, sa namlu l-funeral tijak, George! Nidari. Kalċ, entfej kont? U, issa sur kappilla nħallik misċenati, mux aħjar naħsbu kif sen zawġu. Lil dawn it-tnejn jħasra maħluqin għal xulxin. Issa, lil Lola, konvinċi għajin. Gawdenz, ejjaw, poġġi minn flok. Għalli bidejja,
Sì, sur Cappellan, insomma, mi sta nebda nsejjaħ lek feliċi issa, mhux hekk? Isma, min jaf kieku n-organizzaw double wedding? Double wedding ta' min? Ta' Stef u Kalċ? U tiegħi u tiegħek. Tiegħi u tiegħek? Tiftakar ir-risposta li kont battejli ma hija Gawdenz. Li qalbek qiegħda tħabbad għalija daqs il-katuba tal-banda fil-marċ ta' filgħodu, tiftakar? Santa liberata, idħol inti għalina. Pep, qatt ma smajtek tgħid diskors bħal dan, qed ixoqlara għalija. Kapellan! Ajjut jaħsu! Ajjut! Ajjut jaħsu! Ajjut! Stennini! Stennini qalbi! Fejn tħobb il-qalb jimxu r-riġlejn! Bien jak ma tix tisma minni. Araġ bin. Inti u Joseph tibdaw xi ħolġu flimkien. Niżewweġ il-da? George! George!